L-irġiel ħafna drabi żgħażagħ kienu l-inqas iddixxiplinati b'504 minn dawk li tilfu l-liċenzja bis-sistema tal-punti ikunu tas-sess maskili u 104 biss tas-sess femminili. B'hekk iktar minn 600 persuna tilfu l-liċenzja tas-sewqan fl-ewwel 3 snin minn meta kisbuha wara li qabżu l-limitu ta' 12 punt li tippermetti l-liġi, dan fuq medda ta' 10 snin. Saħansitra kien hemm 64 raġel u 7 nisa li reġgħu tilfu l-liċenzja wara li kisbuha mill-ġdid. Meta bniedem jieħu l-liċenzja tas-sewqan fuq karozza tal-passiġġieri jew mutur għandu 3 snin bi prova kif spjegat tajjeb l-uffiċjal ta' Transport Malta Silvana Bartolo. Għandek l-ewwel 3 years li jkunu ngħidula probationary license. Dik jekk inti bek persuna jaqgħad 12 punt, dak imbagħad irid jerġa' jitla' test. Issa meta każi jinqatgħu mill-qorti, dik m'għandekx 3 snin imma jekk xi ħadd ikun għamel xi ħaġa u tressaq il-qorti, mbagħad sta l-qorti biex tiddeċiedi kemm ħatati sentenza biex il-liċenzja tiġi meħuda. Naturalment, il-punti jintilfu skont kemm ikun gravi r-rejat, bl-iktar li naqsu punti jkun hemm dawk meta ma tiqafx wara aċċident fejn wieħed jista' jitlef bejn 5 u 10 punti, jew li jsuq il-vettura mingħajr liċenzja fejn wieħed jista' jitlef bejn 6 u 8 punti. Sewqan perikolus li jista' jwassal għal mewt jew sewqan taħt l-effett tal-alkoħol itellef bejn 3 u 11 punt.